Jittikel waħdu, ma xi kisra ħobs jew ma platta ġin tajjeb, it-salzett tal-Malti li issa għandu ġurnata dedikata lih it-30 ta' Lulju. Iżda biex iżidu ma' ċelebrazzjonijiet, il-biċċerija flimkien ma' settur privat se jħolqu avveniment 4 jiem qabel fis-26 ta' Lulju blan li jappoġġjaw u jippromovu il-prodott lokali. Bħala Ministeru l-antan huwa li nippromovu il-prodott Malti u Għawġi bħala ikel tajjeb u bnin għas-soċjetà Maltija u Għawġija. Aħna bl-ebda mod u manjera ma rridu nikkompetu mal-privat ma qegħdin hemm l-ewwel biex ngħinu l-privat u finalment ukoll ngħinu l-raħħal u l-bidwi Malti u Għawġi sabiex bekk ukoll il-pubbliku jkellu value added prodott ta' kwalità. F'atmosfera ta' daq minn banda Maltija u bosta platti kreattivi magħmula mit-salzett tal-Malti se jinkiser ukoll ir-rekord nazzjonali tal-itwal salzett tal-Malti daħal għalih bijieħ tal-laħam fir-Rabat. Biħsibna nagħmlu rekord nazzjonali, ir-rekord ħajkun l-itwal salzett tal-Malti, ħajkun preżentata wkoll fil-jum tal-salzett tal-Malti fil-ħassir fil-event tal-biċċerija. Nħossuna vera looking forward, hija challenge, però biħsibna niksruh. Id-direttur tal-biċċerija Stefan Kakija għal salzett tal-Malti huwa wieħed mill-prodotti li bħalissa qiegħed fil-proċessa biex jiġi protett bħala prodott tradizzjonali kemm fuq livell nazzjonali kif ukoll fuq livell Ewropew. L-avveniment ser isir is-Sibt li ġej fil-biċċerija tal-Marsa u tul għalih huwa mingħajr ħlas.